L-għanijiet tal-miliet, jew kif ħafna jsejħulhom il-carols tal-miliet, huma għanijiet ferriħija li nisimgħu matul dan il-perjodu festiv u li għandhom storja rikka li tmur lura sa Ewropa medjevali. Il-kelma carol oriġinarjament kienet tirreferi għal tip ta' kanzunetta utilizzata waqt isfin li evolvit tul is-sekli fil-mużika festiva li nassoċjaw illum il-ġurnata mal-miliet. L-oriġini tal-għanijiet tal-miliet insibuhom fit-tradizzjonijiet Kristjani bikrija fejn in-nijiet kienu jitkantaw biex jiġi ċelebrat it-twelid ta' Ġesu. Fil-fatt l-ewwel għanja tal-miliet li nafu biha tmur lura sas-seklu 4 bit-titlu Jesus Refulsit Omnium. Matul il-Medjuevu, il-carols bdew jiżviluppaw kemm fl-istruttura kif ukoll kontenut fejn ħafna drabi kienu jżewqu temi Kristjani ma' tradizzjonijiet folkloristiċi. Dawn l-għanijiet kienu ġeneralment jitkantaw bil-lingwa tal-poplu u mhux bil-Latin u għalhekk kienu aċċessibbli għal pubbliku in ġenerali. Dan kien fatt importanti biex il-messaġġ tal-miliet beda jinfirex fil-komunitajiet. Sas-seklu 12 l-użu tal-għanijiet tal-miliet kien infirex lil hemm mill-Knisja hekk kif daħlu fl-isferi taċ-ċelebrazzjonijiet sekulari bħala parti mill-festi tax-xitwa. Is-seklu 19 immarka punt sinifikanti fil-popolarità tal-carols tal-miliet li kienu prinċiparjament influenzati mit-tiġdid tat-tradizzjonijiet Vittorjani tal-miliet. Din l-era rat interess ġdid fiċ-ċelebrazzjonijiet reliġjużi, laqgħat tal-familja u avvenimenti tal-komunità. Kittiba notevoli bħal Charles Dickens bl-istorja famuża tiegħu A Christmas Carol għenu biex jippopolarizzaw l-idea tal-miliet bħala żmien ta' rida tajba u karità. Fost l-għanijiet tal-miliet li saru famużi matul dan il-perjodu kien hemm Oh Holy Night u Hark the Herald Angels Sing. Illum il-ġurnata uħud mill-aktar għanijiet popolari huma Silent Night bil-Malti u lejl ta' skiet, kompożizzjoni tal-1818 minn Franz Gruber u Joseph Moore u Oh Come All Ye Faithful bil-Malti ninġabru nsara li tmur lura sas-seklu 18 u maħsub li kienet inkitbet minn John Francis Wade. Kull għanja tqajjem sens ta' nostalġija u ferħ fejn jiġu trasmessi temi ta' mħabba, tama u paċi li jikkumplimentaw l-ispirtu tal-istaġun festiv. Il-popolarità tal-għanijiet tal-miliet illum il-ġurnata hi evidenti hekk kif jiġu inklużi fiċ-ċelebrazzjonijiet kemm tal-Knisja u dawk esterni kif ukoll minn gruppi ta' nies li jinġabru flimkien fid-dinja kollha. U ma jservu bħala tifkira ta' tradizzjonijiet dejjema li jaqdu n-nies flimkien fiċ-ċelebrazzjoni ta' tama, imħabba u l-maġija tal-miliet. Kemm jekk ikunu kantati fid-djar jew minn korijiet fil-katedrali, l-għanijiet tal-miliet ikomplu jidwu matul iż-żminijiet u jaqdu ġenerazzjonijiet f'apprezzament reċiproku matul dan iż-żmien tant maħbub tas-sena. F'Malta nistgħu ngħidu li dawn l-għanijiet huma popolari ferm, anke b'dawk oriġinali lokali fejn wis probabbli l-aktar waħda popolari għalina hi Ninni la tibkix iżjed ta' Patri Indrix Kembri.